Fl-ispazju miftuħ tal-ġnien ġdid biswiet il-binja St. Michael Hospice f'Santa Venera, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Mirjam Dalli, u s-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia tkellmu dwar il-proġetti li hemm għaddejjin bħalissa relatati ma' spazji miftuħa li se jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja għall-poplu ġenerali. L-istess ġnien ta' St. Michael Hospice se jkun qed jinfetaħ fil-ġimgħat li ġejjin grazzi għal proġett imwettaq mill-Gvern flimkien ma' Hospice Malta fejn inħoloq ġnien ban soċjali b'saħħtu. Il-Ministru Dalli semmit kif postijiet mitluqin qed tingħatalhom ħajja ġdida bi spazji li kienu konkos biss jew saħansitra miżbliet qegħdin jinbidlu f'ġonna mill-isbaħ biex sal-aħħar tas-sena mal-40,000 metru kwadru ieħor ta' spazji miftuħa se jkunu qed jingħataw lill-familji Maltin. B'hekk f'sentejn se jkunu ngħataw 125,000 metru kwadru ta' spazji miftuħ. Fost dawn, il-Ministru tkellmet dwar l-importanza ta' dawn il-proġetti li jkunu ta' kwalità u maħsuba bi ħsieb kif inhu l-każ tas-sit tal-Hospice Malta u flok l-ispazju mbena f'nofs Santa Venera il-ġnien il-ġdid fejn anke saret il-konferenza tal-aħbarijiet bit-tema tal-Budget 2025 se jkollu anke skop uman ħafna. Bi proġett bħal dan qegħdin mhux biss nagħtu għajnuna lill-pazjenti imma wkoll lill-qraba tagħhom lill-familji b'mod partikolari fejn ikollok it-tfal żgħar li naf li dawk il-momenti ser jibqgħu immarkati f'ħajjithom u nixtiequ nagħtu l-parti tagħna biex dawk il-momenti li jibqgħu markati f'ħajjithom jibqgħu momenti sbieħ. Ir-rappreżentanti tal-Gvern spjegaw kif diġà taw kelma ħalli kull komunità jkollha spazju miftuħ li ma jkunx iżjed bogħod minn 10 minuti mir-residenti. Fost dawn issemmew proġetti f'Wiet Inċita, Villa Portelli fil-Kalkara, ġnien Spencer fil-Marsa, ġnien l-Indipendenza f'Birzebbuġa u oħrajn żgħar f'Ħalluqa, f'Ħall-Kirkop, f'Ħallija kif ukoll f'San Ġiljan. Ingħad kif Project Green weħeda għaddejja b'ħidma fuq 118 proġett b'investiment ta' 350 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia qal li issa l-iżvilupp ekonomiku jrid ikun b'sinerġija anke mal-Kunsill Lokali. Semma wkoll kif biqbil mal-Università, id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed jikseb iżjed għarfien biex joffri spazji komdi għall-komunità disinni aħjar u aktar soċjali. Dan l-istess dipartiment attwalment għandu skedat 15 proġett fil-komunitajiet b'investiment ta' 22 miljun euro, 35,000 metru kwadru li se jinbidlu fi spazji miftuħa. Inħares il-qoddim sabiex bħala Public Works flimkien ma' Project Green inkomplu nwettqu diversi proġetti bris il-Kunsill Lokali tagħna, bris il-komunitajiet tagħna, bris il-familji Maltin u Għawċin. Dan kien budget ieħor soċjali li ser ikompli jwieżen liż-żgħir, lill-ħaddiem, lill-familji tagħna sabiex il-futur ta' pajjiżna ikompli jkun wieħed ta' suċċess.